nar ma kont soldat minajr ma qtilt qatt int bil-pinna armat dak li trid tajdu bla ma tkun iċċensurat arkub tejk qudiem ħadd u kont determinat ma jimpurtakx tkunx maħbub jew mifhum li titlef ħajtek ġejt taqa' u tqum inti l-artist int lift ħajtek mhux il-libertà biex imħarsa tkun il-verità quddiem l-umanità int l-idealist illi daħaq biex jagħti l-fejqan biex il-biża' ma jibqax tiran għax għalik l-aringan bħal tabib inti toqros fil-laħam il-ħajn imma jgħaddi malajr int tweġġa' biss biċ-ċajt il-prinċipji tiegħek żgur li int qatt ma tlaqt dejjem għamilt li xtaqt il-muntani ċaqlaqt forsi qatluk għaliex għamilt li żball li titħaq kollox bħalma jagħmlu it-tfal inti l-artist u kultant xi ftit esaġerat iżda dejjem inti ma xerrit qatt għax bil-pinna armat int l-idealist illi daħaq biex jagħti l-fejqan biex il-biża' ma jibqax tiran naħseb issa ferħan għaliex dak l-aringan u minkejja dan l-att issa ma jsibtek ħadd le ma tintesa qatt inti l-artist kien periklu il-ħsieb li anqalt f'wiċċ il-biża' il-bib insabat le ma tintesa qatt issa ċar li kulħadd